Il-ġimgħa filgħodu tħabbar ftehim storiku u l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu. Dan hekk kif twaqfet il-Fondazzjoni Dar Elena li għandha l-involviment tal-Gvern, tal-Knisja u tal-Privat. Dan il-ftehim se jimmaterjalizza f'żewġ tidjar f'Birkirkara, waħda n-nisa u waħda l-irġiel. Id-djar se joffru refuġju għal dawk il-persuni li jispiċċaw bla saqaf fuq rashom mill-lejl għan-nar. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li l-iskop ta' Dar Elena se jkun wieħed holistiku. Apparti li ntuhom is-saqaf, apparti nkunu ntuhom post fejn jistgħu jinħasslu jasluh biex tagħhom fejn jistgħu jieklu. Ħankun qed nagħtuhom ukoll servizz soċjali tal-social worker u psychologist u eventwalment anka ta' settur mediku, tim holistiku, biex huma jkun jista' jagħtuhom il-pariri kollha neċessarji kif jistgħu jimxu l qudiem. Id-dar se tilqa' l-ewwel persuni f'Marzu tas-sena d-dieħla u se tkun disponibbli 24 siegħa kuljum. Il-Ministru rremarka li Dar Elena mhux se tkun waħda residenzjali. Mhuwiex il-persuna joqgħod fiha imma hija dar temporanja sakemm wieħed ikun jista' jerġa' jqum fuq saqajh jew inkella jkun jista' jintbagħat għal servizzi iktar fil-fond ħalli dik il-persuna tkun tista' tgħin ruħha timxi l qudiem. Dar Elena se titmexxa mill-Caritas. Id-direttur Leonet McKay iddeskriva l-proġett bħala inizjattiva essenzjali hekk kif semma lil Caritas tiltaqa' ma' diversi każijiet ta' nies li jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Innota kif il-Caritas diġà tmexxi djar ta' dan it-tip fuq livell Ewropew fejn l-istaff se jintbagħat biex jirċievi t-taħriġ neċessarju. Matul dan il-sajf kelli l-opportunità li nżur shelter simili għal dan ġewwa Ruma u hemmhekk fejn ħankunu qed nibagħtu lill-istaff u lil min qed jamministra din id-dar għal taħriġ intensiv ġewwa Ruma. Mill-aspett tal-privat, Julian Sammut, trustee ta' The Alfred Mizzi Foundation, qal li l-fondazzjoni se toffri l-apparat tal-kċina u se tkun il issajjar. Sammut tkellem ukoll dwar minn fejn ħarġet l-idea ta' Dar Elena. U rajt diversi nies jistennew barra kanċell kbir. Feta tal-kanċell u kulħadd daħal u għattara. Għattaw hekk ma nafx kienx konvent fil-fatt, hawnhekk fejn jipprovdu għajnuna ta' ikel hekk għan-nies. U għadd Malta m'għandniex. Għadd allura appart li tkun ikun biex ngħidlek proġett nobli ukun proġett mhix bżonjus. Jemmen li l-post irid ikun wieħed familjari, hekk kif persuna mhux ikel biss għandha bżonn iżda anke l-ħbiberija li permezz tagħha tkun tista' terġa' tkabbar il-konfidenza.